Jien għalti xwireb, il-kumpanija tal-karnival tiegħi fil-karnival Beraq Karnival Company. Fil-94 bdejt ninżel fil-karnival ma' Ronnie Spiteri u Johnny Spiteri dak iż-żmien. U ħadu interess fija rawni li rrid fih il-karnival. Tani opportunità fil-96 kienet għandi 16-il sena dak iż-żmien, jekk hux iżgħar. Naħseb kont wieħed miż-żgħar li bdejt fih il-karnival ukoll. U armajt miegħu. Kelli esperjenza ta' sena ma' Charles tal-banda, aħna nsibuh. Kienet sena esperjenza sabiħa għax kont sfint. U mbagħad fin-98 waslet is-sena tiegħi fejn deċidejt illi nibda narma. Fit-2013, wieħed u 30 ta' Mejju it-traġedja illi nħarqilna l-maħżin. Konna jiena u Twani u hemm Dominik tal-Eżli wkoll li nħarqulna l-imħażen, kien hemm miżożiti fih, bażikament ritratti, kollox spiċċa ġifieri u mhux jien biss, u l-kollegi l-oħra tiegħi wkoll ġifieri. Kien xokk kbir, jien niftakar kont qiegħed xogħol u ċemplu li ġifieri qalu li tieħu xqata għax hemm il-garax tiegħek qed jaqbad u fil-kumpless li kont naħdem jien minn fuq il-bejt rajtu. Dalma, tlajt fejn il-garax, fire engines, infern sħiħ kien hemm. Kienet ixxa ħaġa li jekk għandek tieqaf tarma, tieqaf tarma. It-tema tal-karru din is-sena huwa suġġett ili noħlom bih 20 sena, is-suġġett Lupin, ħalli l-popolari fil-cartoons ma nistalera tiegħi u anke mat-tfal tal-lum. Sewwa. U nħolqod din l-istorja pjana u serqa u di serqa spikkat. Quddiem il-karru jien nagħmel 5 jew 6 diski biex jallegraw it-triq, għandna ħafna sfin, għandna ħafna affarijiet quddiem il-karru, ħafna sorpriżi għal min jiġi jittawwal il dan il-karru ħelu li qegħdin nagħmlu għal din is-sena. Illum wara l-affarijiet li ġraw li kollha fil-karnival, nemmen li ma nistax nieqaf. Biżjed moment li nkun looking forward meta nkun qed inżar ma l-karru u qed niskeċċja l-ġdid, u mbagħad hemm it-tieni waħda li inti tiftaħ il-bib tal-garax, tistartja l-lifter, u l-ewwel daqqa li ttieħ kbira ħafna.